Waqt li kienet iżur il-provi fi Pjazza Indipendenza r-Rabat, il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal kemm il-Karnival f'Għawdex huwa importanti għall-ekonomija f'pajjiżna. Huwa semma li l-Karnival f'Għawdex mhux biss jiċċelebra l-kreattività u tradizzjoni, iżda wkoll iservi ta' spinta qawwija għat-turiżmu u n-negozji lokali. Il-Karnival f'Għawdex se jiftaħ parata spettakolari fi Triq Repubblika fejn il-pubbliku se jgawdi wirja ta' kuluri, mużika u divertiment. Issemma wkoll il-Karnival tan-Nadur li se jsir fit-23 ta' Frar li inkludi sfilata fi Triq Diċembru 13 u spettaklu fil-pjazza b'kostumi, sfin umoristiku, sfina tfal, gruppi ta' sfina l-kbar, maskaruni u ħafna aktar. Il-jum se jintemm bil-kukkanja tradizzjonali. Dwar il-Karnival spontanju tan-Nadur li jsir wara nżul ix-xemx u li se jsir bejn it-28 ta' Frar u l-4 ta' Marzu qal li huwa wieħed uniku li mhux organizzat uffiċjalment. Huwa qal li l-Karnival tan-Nadur barra l-ispontanjetà joffri spettaklu li jiġbed eluf ta' nies b'maskri makabri, antiki, satiriċi u moderni kif ukoll karrijiet kreattivi. Il-Ministru Clint Camilleri temm jgħid li kulħadd huwa mistieden għal Karnival ta' Għawdex fejn il-kultura, il-kreattività u l-briju jissarfu f'esperjenza unika għat-turisti u l-familji Maltin u Għawċin.